Il-mexxej Laburista Robert Abela qal li jinsab kuntent bl-ewwel ġimgħa tal-kampanja tal-Labor għall-elezzjoni ġenerali, kampanja bbażata biss fuq in-negattività u b'attakki fil-konfront ta' min ma jaqbilx miegħu u dan għax inqabad mhux lest tant li għad lanqas għandu idea kif se jikkonkludi il-manifest elettorali tiegħu. 7 tim diġà kienu biżżejjed. Għall-ewwel ħadd tal-kampanji elettorali, il-lider tal-Labor intlaqa mill-partitarji fil-car park tal-ex Trade Fairgrounds fin-Naxxar li baqgħu jittamaw kif il-lider se jispjegalhom kif se jgawdu jekk il-Labor jitla fil-gvern għalkemm baqgħu mingħajr risposta. B'ingravata griża biex ineħħi l-blu ċar li prova jdaħħal l-ex leader Joseph Muscat ħalli jipprova jneħħi l-aħmar tipiku abbinat mal-Labor. Abela prova jagħti idea ta' se jkun qed botta ċara li mhux kulħadd u f'moħħ il-partit tiegħu meta qal li ma jistax iwiegħed kollox lil kulħadd. F'indirizz monotonu u wara sentejn fit-tmexxija tal-Labor fil-gvern, Abela ddikjara li għadu mhux konvint għaliex jinsab jokkupa s-siġġu li ilu jokkupa mill-bidu tal-2020. Dan fil-waqt li f'nofs id-diskors tiegħu uħud mill-partitarji saħansitra bdew jitilqu lem. U aħna għal xiex qegħdin id-domanda li nsaqsi lili ta' kuljum. Sa dan it-tant qabel il-lider, il-partitarji preżenti stennew li jkunu indirizzati wkoll mid-deputy leader Chris Fern, iżda dan intefa' fil-ġemp mill-lider u sħabu aktar xax illum spiċċa jħossu aktar komdu fil-klikka ta' Joseph Muscat milli fil-klikka ta' Abela. Minflok, il-klikka ta' Abela taw bi spazju li deputat mexxej ieħor Daniel Mikallef li qal li l-kampanja tal-Labor hi waħda pożittiva għalkemm uża l-ħin kollu tiegħu biex jinfex f'attakki politiċi kontra min ma jaqbilx miegħu għal gostu ċabċib tal-partitarji preżenti. U għalkemm qal li l-partit ta' Robert Abela kien lest baqa' ma qalx meta se jkun ippubblikat il-manifest elettorali tal-Labor għal biss li għandhom qafas. Il-manifestana beda xogħol fuqu bil-proċess tal-mittidea sena u nofsilu. U l-qafas tiegħu ilu lest mis-sajf l-għadda. U f'messaġġ ta' konfrontazzjoni mill-iżgħar membru fit-tmexxija tal-Labor, id-deputy leader sfida lil ta' kontrih biex jekk iridu jgħaddu minn fuqu. L-ewwel titgħaddi minn fuqna. L-ewwel titgħaddi minn fuqna. U tenna retorika tal-lider meta prova jnessi l-fatt li Robert Abela ilu sentejn Prim Ministru billi qal li jekk il-Labor jirbaħ l-elezzjoni ġenerali li ġejja dan ikun l-ewwel mandat ta' Abela, xi ħaġa li hija invenzjoni li qed toħloq il-klikka ta' Robert Abela.